Fl-Allianz Stadium ta' Turin, Juventus jelbu lil Hellas Verona bl-iskor ta' 1-0. L-uniku gowl li ddeċieda l-logħba jasal minn Moise Kean li ma' attakkant kienet jagħmel ritorn titolari tiegħu wara t-tkeċċija li ġabha bideh kontra ir-Roma ftit ta' ġimgħat ilu f'Marzu li għadda u kien l-istess plejer li ddeċieda l-logħba fl-ewwel round. Ta' min jgħid li meta Moise Kean skurja ftit tal-ħin wara ġie ammonit biex għall-logħba importantissima tas-sibt li ġej kontra l-Lazio fl-Olimpiku huwa ħajkun sospiż minħabba l-ammont ta' karti sofor li huwa dabbar fil-kampjonat. Ta' min jgħid ukoll illi wara l-partita nittama u kif jgħid il-Malti bejn il-baħar u l-fatti hemm baħar jikkumbatti, bejn il-paroli u l-fatti hemm baħar jikkumbatti għax Moise Kean wara l-logħba qal li Allegri tienu ħafna li konvint minn dan li qed jgħid, nispera u qed jgħid ukoll li qed jitgħallem mill-iżbalji tiegħu minn fommu lil Alla. Niġi għall-prestazzjoni in ġenerali nazzardanej kienet bħal prestazzjoni waħda mill-agħar dan l-istaġun. Forsi nazzardanejt għax kienet wara l-waqfa tan-Nazzjonal. Verona ftit taw ċans jilagħbu speċjalment l-ewwel 20 minuta tal-logħba. Rajt Juventus xi ftit traskurati, ftit inċisivi quddiem il-asta, ballun jolloħ minn wara għal quddiem bit-tama li xi darba tinħoloq azzjoni, biss però rrid ngħid ukoll li kif qed diġà il-gowl ta' Moise Kean ġie minn azzjoni maħduma sabiħa bejn Miretti, Locatelli u l-istess Kean. Juventus li kellhom ċansijiet tagħhom ukoll fl-ewwel taqsima kien hemm ġiex free kicks li kienu perikolużi, ġifieri saħansitra wieħed minn Cuadrado u li porta Danilo li marmal minn Duda. Fit-tieni taqsima l-istess kellhom iċ-ċansijiet biss lejn l-aħħar il-Juventus għal ftit ma sofrewx il-gowl mhux għax kienu perikolużi il-Verona imma għax kienu ħafna kif qed traskurati li saħansitra l-coach Allegri telaq brabja kbira l barra ftit qabel intemmet il-partita. Ta' min jgħid il-koreografija uniti għax apparti l-logħba mal-Verona kienet l-ewwel minn 9 logħbiet li Juventus irdu jiffaċċjaw fix-xahar ta' April. Ix-xahar ta' April ħajtina il-verdett finali dwar jekk hux ħajġu lura jew le 15-il punt. Juventus li wara din ir-rebħa tal-bieraħ issa għandhom 44 punt fil-klassifika reali, fil-klassifika virtwali għandhom 59 punt li jfisser 9 punti iktar mill-Inter, 7 punti iktar mill-Lazio u 11 punt saħansitra iktar mill-Champions Milan u mill-Atalanta. Ġifieri ma nistax ngħid li forsi l-istaġun ta' Juventus beda ħażin, ma nistax ngħid li huwa orribli da bħal kwalunkwe supporter ta' tim ieħor. Kulħadd ikun jixtieq it-tazzi dis-sena ġlieda għalik ftit li xejn kien hemm, Napoli ħarbu, issa baqa' biss l-aritmetika, meta jsiru champions biss baqa' iċ-ċans ta' ġiex onuri fit-tazza fl-Europa League kif ukoll fil-Koppa Italja. Rigward dan
44 punt fisser li qegħdin biss 4 punti bogħod mill-Atalanta u mir-Roma jekk min isser żball biss dawn qed iridu jilagħbu l-partita iktar tard illum il-Ħadd. Il-bieraħ ta' min jgħid li fit-23 minuta kien hemm standing ovation lill-ex captain u idolu tiegħi Alex Del Piero illi nittamaw li xi ġurnata oħra jerġa' jidħol lura fis-soċjetà u niġi biex nagħti ftit tal-paġelle fuq il-plejers tagħna. Nibda mill-goalkeeper Szczesny illi ħaqqu 6.5 veru kien solva l-partita bil-goal tiegħu imma li ma kienx għal Szczesny speċjalment meta ħareġ fuq il-plejer tal-Verona u antiċipa u l-ballun irġa' fuq Terraciano ma nafx hemmhekk x'kien jiġri. Id-difiża kollha mill-lemin għax-Xelluk jiġifieri Gatti, Bremer, Danilo ħaqhom 6.5 kull wieħed. Gatti li qed juri jagħmel qed jikkonsolida l-prestazzjoni tiegħu logħba wara logħba. Bremer sul mast fin-nofs, Danilo intelligenza tattika tiżdied minn logħba għall-oħra. Quadrado ħaqqu 6.5 wara l-injuries qabad ġej dal-plejer naħseb li jgħid fl-aħħar logħbi tiegħu ma' Juventus għax apparentament il-kuntratt mhux se jiġġedded mal-validità tiegħu l-bieraħ ħarġet. Kostic li sostitwixxa Quadrado ħaqqu 6.5 wkoll. Fagioli li anka tul l-aħħar ġranet kien kuntent ħafna li Pirlo qal nisab l-eredi tiegħu ma jfissirx li qed jilgħab eżatt floku ma Fagioli kien tfa' moħħu hemm għandu ħafna fejn għandu jasal kif qed jgħidu anke ex-players Juventini li jiftakruh żgħir iżgħar milli diġà hu ġifieri jitrenja magħhom. Sitta Locatelli dis-sena huwa Locatelli ieħor mill-istaġuni passati sur mast 7. Barrenechea il-bieraħ ġie promoss l-ewwel tim. Ħanistqar magħhom forsi jien żbaljat. Ġieri kulħadd għandu dritt tal-opinjoni. Naħseb miż-żgħażagħ inqas li laqatni issa. Dik kienet il-logħba tiegħu titolari u ma ntieħx iktar minnhom. Tantu jekk li ġie sostitwit minn Miretti li wkoll qed ikollu l-up and downs tiegħu ma kellu kif qed diġà involvement kbir fil-gowl u ħaqqu 6. De Chilio ħaqqu 6 ukoll Caveria fejn kellu Caveria ħadd gost bir-ritorn ta' Milik wara li kien ilu l fuq minn xarej barra 6.5 li ġie sostitwit minn Di Maria li ħaqqu 6 ftit ukoll ma kellux ċans ta' gowl. Kien l-awtur tal-gowl 6.5 u Vlahovic 6. Vlahovic ma kellux xi azzjonijiet ta' barra minn. Rigward Allegri jiena nazzarda ngħid għall-logħba ħaqqu 6.5 imma x-xogħol tiegħu li għamel matul il-ġimgħa għalih ħaqqu 9 u tgħiduli x'inhu x-xogħol tiegħu li għamel matul il-ġimgħa. Dil-ġimgħa jiena mhux ħanidħol fiktar dettall ġo dan il-video komplu ħerġin aktar għajdut dwar panelitajiet ġodda jistgħu jagħmlu Juventus dwar il-fatt li l-istorja ta' Calciopoli id-danni l-Juventus mhux se jieħduhom li 443 miljun euro. Napoli supporters jew gruppi minn Napoli marru quddiem it-tar tal-Lazio biex jiġi revokat il-lig tal-2019 sa ma nafx fuq l-imraġuni mhux kif qed mhux ħanikommenta fuq dal-każijiet u żjed mhux il-pjaċir tiegħi li nikkummenta fuq dak it-tim li ħajsir champion sportivament nawguralu imma semmek ħanieqaf fuq dak it-tim anke għalfejn biex nipproteġi lili. In-nifsi għax forsi huwa l-iktar tim rival forsi għall-kontrarju tal-Juventini li jaraw l-Inter u l-Milan. Jiena il-Napoli u r-Roma u l-Fiorentina huma l-iktar teams li nara rivali storiċi
Għax għall-inqas kif dejjem ngħid it-timijiet tan-Nord għandhom storja, dawk it-timijiet huma timijiet li jekk għadhom it-tlieta flimkien laqqas għandhom kwart tal-istorja tal-Juventus biss. Imma insomma, kienet naqa' battuta lejn dawn it-timijiet ukoll, jiena ħaniqaf għawallu. Ftit warajja ħajkun hawn pawsa pubbliċitarja u immedjatament wara jkun hawn l-analiżi repetizzjoni tal-Grand Prix li qed issir kummerzjoni bħalissa fl-Awstralja. Minna tiegħi Forza Juve u fino alla fine. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, filwaqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u t-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Bonġu bit-tbissima dal-għodu, kellna tellieqa fejn literalment kważi rajna minn kollox fiha, speċjalment fl-aħħar parti ta' dan il-Grand Prix ta' l-Awstralja. Biss qabel ma nibdew nitkellmu llum se tkunu miegħi volontieri, nsellem sew l-Andrew li kien magħna l-żewġ tiġrijiet, però it-tarilla Andrew se jkun magħna, Andrew huwa wkoll parti mit-tim tal-kamra sportiva l-Formula 1 kif ukoll il-Wayne McAuliffe u l-Dejzil Tabone illi flimkien magħhom ukoll huwa prattikament it-tim tal-F1 tal-kamra sportiva. Imma illum kif qed ngħidu l-post race reaction se tkun f'idejja, ħabar tajjeb. Ma biex inkunu nafu għalfejn ħabar tajjeb ejja ħalli nibdew naraw naqa' ir-riżultati l-ewwel u mbagħad nitkellmu minn hemmhekk biex naraw ftit ukoll nibdew nanalizzaw naqa' t-tellieqa. Mela, Max Verstappen jirbaħ fuq Sir Lewis Hamilton u Fernando Alonso. Għandna 3 champions tad dinja fuq il-podju din id-darba, Red Bull, Mercedes u mill-ġdid għandna Aston Martin. U mbagħad jekk naraw naqa' il-postijiet l-oħra tal-gradwatorja finali li jagħtu l-punti, fir-raba' post Lance Stroll, fil-5 post Sergio Perez, fis-6 post Lando Norris, fis-7 post Nico Hülkenberg, fit-8 post Oscar Piastri, fid-9 post Guan Yu Zhou u fl-10 post Yuki Tsunoda. L-aktar leb veloċi tat-tellieqa għamilha Sergio Perez fuq ir-Red Bull ħin ta' minuta 20.9
2-3-5. Kif konna qegħdin ngħidu rajna minn kollox. Inċidenti, konfużjonijiet, kontroversi wkoll, nies jindannaw, penalitajiet, nies li ħadu r-ruħ. Biss il-common factor baqa' Verstappen illi rebaħ it-tielet telaq konsekuttiva għat-tim ta' Red Bull, 2-3, ehm, fejn malli fit-tieni restart għala lil Hamilton prattikament sparixxa miċ-ċirkolazzjoni, kellu dak 8 sekondi vantaġġ u irnexxielu wkoll iżomm sakemm rebaħ appuntu dina il-tellieqa illi ukoll tkompli turi il-dominju palese illi għandu it-tim tar-Red Bull. Fil-fatt ukoll tajb notaw illi Sergio Perez mill-aħħar irnexxielu jitla l-ħames għal daqstant ukoll igwadanja numru ta' postijiet għal dawk kollha li qed isegwu it-tellieqa anzi l-post race reaction live min irid jgħid tiegħu go ahead. U mbagħad rajna riżultat tajjeb tim tal-Mercedes illum fejn Sir Lewis Hamilton jikseb l-ewwel podju tal-istaġun spiċċa t-tieni. George Russell kien sfortunat illi kellu wkoll diversi problemi. Fil-fatt l-ewwel tajjeb ħafna Russell fil-fatt kien qoli għal-qutrata tal-tellieqa luq fett min-naħa ta' George. U mbagħad meta kellna l-ewwel safety car li ġiet għall-irtirar ta' Eric Salbon, li wkoll kien sejjer tajjeb però għamel żball fl-lap seba'. U mbagħad minn hemm ħarġet is-safety car daħlu jippitjaw huwa Sainz u kien hemm dik ir-red flag illi mbagħad eventwalment l-ikbar tellif appuntu kienu dawn it-tnejn b'Russell jitlef diversi postijiet. Russell illi mbagħad beda jirkupra fit-tieni tluq iżda il-magna tal-Mercedes iddeċidiet li tagħmel il-barbecues u eventwalment ukoll Gord kellu jirtira minn din it-tellieqa hija ħasra il għaliex naħseb illi fil-fema tiegħi kien ħaqqu xi ħaġa wkoll. Mbagħad nitkellmu naqra wkoll fuq l-Aston Martin, it-tielet u r-raba' l-iktar tim mirakolat ikolli ngħid, volderi lis-supporters tal-Aston Martin u lis-supporters tal-Alonso nissuġġerilhom imorru jxellu xi mal-Sant'Antnin il għaliex ħelisielhom din-darba u qed ngħid ħelisielhom il għaliex fit-tielet tluq Alonso kien hemm dak l-inċident bejn Alonso u Sainz, se nitkellem fuq meta naqbada fuq il-Ferrari iżjed tard. U mbagħad laqtu lil Stroll meta kien hemm dak il-burdell biex niftehmu. Iżda regolamenti u d-deċiżjoni tal-stewards kienet illi eventwalment jagħtu l-ordni ta' tluq li kien hemm meta kellha titlaq dik it-tellieqa qabel ma ġara dak id-diżastru kollu u eventwalment il-Sainz tawh anzi l-Alonso skużawni reġgħu tawh lura t-tielet post, it-tielet podju konsekuttiv għall-Alonso u t-tielet podju konsekuttiv għall-Aston Martin illi kif tajb ukoll ngħidu li fid-diversi formazzjonijiet li tim Silverstone kellu Jordan, Midland, Spiker, Force India, eccetera, din hija l-ewwel darba illi dan it-tim kiseb 3 podji konsekuttivi u wkoll kif se naraw iżjed il-qudiem saħħew il-pożizzjoni tal-Aston Martin fil-klassifika tal-kostrutturi. Biss naħseb illi jekk hemm tim li verament illum nistgħu nieħdu naqra nifs, nistgħu nieħdu naqra r-ruħ huwa proprju t-tim tal-McLaren il għaliex irnexxielna nidħlu fil-punti grazzi għal burdell li ġara fit-tielet tluq permezz taż-żewġ sewwieqa. Qabel ma kien hemm it-tielet tluq, Lando Norris kien diġà qiegħed tajjeb ħafna kien it-8,
Kien irnexxielu jaqbes il-Nico Hülkenberg u lil Tsunoda wkoll Volderi l-għandhom il-telliqa tajba. Il-Kostanzi mbagħad għenu lil Piastri ġib il-punti quddiem niesu u fil-fema tiegħi dawn it-12 punt se jiswew mitqlu deb u se jkunu nemmen id-differenza bejn is-7 u 8 f'Diċembru li ġej. Jiena issa t-tama tiegħi hija li dawn it-12 punt ikunu punt ta' tluq biex forsi l-aġġornamenti li qed iweduna f'Woking għal Baku ikomplu jgħinuna tilgħin il-qudiem. U ħanna naqa' parentesi żgħira l-għallum l-ewwel darba li titkellem jiena fuq żewġ parentesi se nagħmel. L-ewwel nett ovvjament ma nistax inqisuh kuntent miż-żewġ tiġrijiet li kellna l-McLaren fil-Baħrejn u f'Ġedda. Ovvjament, vera li llum ġibna 12 punt, imma l-appell li ħana mill-supporters tal-McLaren huwa saqajna mal-art, għadna lura, qed irridu ttejbu speċjalment l-straight line speed, jiġifieri però kif qed ngħidu dawn ħajkunu importanti ħafna fl-aħħar tal-kampjonat. Issa, kellna wkoll dik il-bidla teknika fejn tkeċċa James Key u mbagħad issa għandna dal-kumitat tekniku mmexxi minn Peter Promodu, ħadna David Santismant il-Ferrari, hemm Giuseppe Pesce u hemm xi tnejn oħra minn għalija f'dan il-kumitat, issa jiena fil-fema tiegħi kull ħaġa kellha ssir. U naħseb li James Key ma batneħx jirreġistra għal xejn għaliex is-sena l-oħra kellna falliment għax jiena lija li ma żżommx ir-raba' post huwa falliment. Is-sena kellna bidu fallimentari iktar, anzi da 12 punt ġabruna, jiġifieri ħaġa naħseb li kellha tsir. Issa ovvjament standa l-kumitat tekniku biex ikomplu jiżviluppa l-karozza ħalli dan is-6 u 8 li ġibna llum ikunu iżjed regolari, mhux għax illum kien hemm dal-puntellijiet kollha li rajna. Issa qiegħed nara ukoll ġa xi kummenti rigward mingħand Michael De Giorgio rigward il-kwistjonijiet li jirrigwardaw il-Ferrari, ħalli ġi għalihom ara. Ħalli anki kol nibdew nitkellmu fuq il-Ferrari 0 punti illum. Leclerc telefa fit-tluq kellu inċident ma' Stroll u Sainz kien kien ir-raba imma mbagħad ġie penalizzat 5 sekondi minħabba l-inċident li kellu fit-tielet tluq ma' Alonso. Mela, Michael, ħalli wieġeb naqra lilek. Sainz ġie penalizzat minħabba li ġie mod it-tort tal-inċident ta' Alonso. U jiddispjaċini li jkolli ngħid hekk imma aħna rridu nitkellmu dak li hu. U għaldaqstant ma ifhimni jekk dak kellu tort fl-inċident b'xi mod trid tippenalizzah. L-FIA ħasset li din id-darba kellha tagħmel din il-mossa jekk inti forsi għandek xi ħsieb ieħor kif setgħu jaqtawha di. Biss lil Sainz taw it-tort minħabba l-inċident. Biss hawnhekk il-Sainz nixtieq ngħaddilu messaġġ żgħir. Carlos, qiegħed niddefendik ma' ħafna supporters Ferraristi illi ħlief Leclerc mhumiex qed jaraw. Bil-pudina li għamilt mal-Alonso illum naħseb iddiżappuntajtni ftit. Għaliex ejja ngħidu kollox. Li nara ħafna supporters tal-Ferrari. Leclerc, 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 Leclerc. U lil Sainz lanqas biss ikkalkulawh dik it-tieni ġewwa wisq. Bir-rispett kollu lejn is-supporters tal-Ferrari jiena mhux xi sigriet tan-nasa tafu kif naħsibha illi l-Ferrari huma ir-rivali sportivi imma tridu tiftakru wkoll illi għandkom żewġ sewwieqa. Issa ejja ninsew il-fatt li Sainz għamel il-pudini imma
il-predestinato mhux qed jagħmel inqasta, għandkom tikkalkulaw iż-żewġ sewwieqa fil-fehma tiegħi. Għal wara kollox iż-żewġ sewwieqa jġibu l-punti u dan immorru lura f'Silverstone fejn rebaħ Sainz u nofs it-tim jiġġieled bejnietum. Għax rebaħ Sainz u lil Leclerc ma tawx il-preferenzi jew dak li kien hemm bżonn. Għandkom żewġ sewwieqa validi. Bħala talent, iva, Leclerc aqwa minn Sainz. Garantijilkom. Ma, come on, Leclerc aħjar tieħdu ħsiebu għax qed biżlu. Diri u malajri għalkom il-predestinato għax jibatkom lem. Mela, uġu fil-Michael, mela klassifika misum ħalwa kif kienet laġi penalizzat. U żomm il-Sainz, il-Ferrari żbal tagħhom dejjem first driver ta' każ u naħseb Hamilton saret ukoll di. Josef Camilleri, ma Josef, minuta naqgħod differenzja di bejn il-Ferrari u l-Mercedes. Granted illi l-Bottas qalulu wingman, imma l-inqas anke titkellem ma' supporters tal-Mercedes, mhux Hamilton biss. Mhux Hamilton biss. Hamilton u Bottas. Is-supporters tal-Ferrari, Leclerc, full stop, Sainz, ma jeżistix. Mentri, kif se naraw dal-waqt fil-klassifika, nħudu dis-sena almenu, Sainz ġab liżjed punti. Alright, Leclerc kellu ġibni nefs. Imma Sainz il-punti itellaħħom ma tgħid qegħdin fis-sitwazzjoni tal-Ferrari Schumacher Irvine għandek il-Schumacher li huwa l-aqwa sewwieq li kien hemm fil-grid jew wieħed mill-aqwa u l-Irvine li qiegħed f'distanza. Le, daw it-tnejn qed itellgħu il-punti. Ma nistax nifhmu dan ir-raġunament jien, però nerġa' ntenni, Sainz qed niddefendik ħafna imma llum iddellu dejtni. Issa, fuq l-ewwel mistoqsija li saqsejtni inti Josef, kemm hemm involut money laundering u miljuni mhux iddikjarati f'dan l-isports, efhem issa bil-cost capping ma tantx jista' jkun hemm money laundering Josef. Jiġifieri bħalissa hemm regola li kull tim jista' jonfoq sa tant u ma jistax jaqbes, jekk jaqbes bħalma ġara ħajġilhom ir-Red Bull din is-sena. Ser jitilfu ħajjitilfu xi ħin se jtaħħulhom xi ħin biex jiżviluppaw il-karozza. Nispera li rnexxielu wieġbek Josef. Jeremy John Healey, Ferrari qatt maħna nimxu kien sakemm it-tim principal intu iżjed saħħa ġod-tim bħal Horner Wolf li dik hija ħaġa li jidher li Fred Vassar hija tifittex, biss Jeremy laqgħet insemmu tim principals jiena nerġa' ntenni li kellkom tim principal nies u neħħejtu għal xi raġuni x'in għalija il-Ferrari qatt ma kellha tneħħilha riva bene. Bjorn Kuti, farsa ta' Sainz l-istess ħaġa bħalma konna qegħdin ngħidu il-Sainz kellhom jippenalizzaw minħabba l-inċident ta' Alonso. Michael De Giorgio tgħidilna li Leclerc dis-sena daħħal dak għall-Mercedes jiddependi Hamilton se jagħmel imma Michael ukoll għax dika irridu narawha. Lura biex inkomplu nitkellmu ftit fuq it-tellieqa ukoll. Inċidenti oħra li nixtieq nitkellem fuqu huwa dak bejn Ocon u Gasly. Issa ta' tnejn nafu li ma tantx nibdem tajjeb bejniethom, jiena ma nixtieqx inkun. Nixtieq nkun dubbiena fid-debrief room tal-Alpine illum għax naħseb diżastru sħiħ se jkun hemm. Bejn argumenti u min għandu t-tort u min daħal ġo min, Ocon nafu li għandu fama li jħobb jidħol fis-sewwieqa li jkunu fl-istess team. Gasly nafu li bejn u bejn ukoll ma kienx hemm tajb Gasly li kien sejjer tajjeb, għax Gasly minnhom kien ir-raba' ma ninsewx. Voldiri kienet tellieqa pożittiva l-Franċiż sakemm tilef il-punti. Jiġifieri interessanti naraw Otmar Zafnarek kif ser imexxi din il-battalja ta' din il-battalja bejn iż-żewġ Franċiżi, iż-żewġ tissiera illi naħseb minnu neutrali jieħu l-popcorn ħajra naqas se tkun il-kapitlu li jmiss fis-saga Alpin.
Umbagħad kellna lil Yuki Tsunoda li ġob l-ewwel punt tal-Alfa Tauri llum. Hulkenberg riżultat tajjeb għal ħass fis-seba' post. Avolja Gunter Steiner beda jgerger illi kellu ikun Hulk u mhux Alonso li kellu jkun fuq il-podju. Jiġifieri naħseb li l-ewwel 10 ikkaverjajnihom. Issa nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa kif hija bħalissa, ovvjament l-ewwel postijiet, u mattu nixtort nieħu pjaċir nara dik il-klassifika jiena għaliex qed nara il-Lando Norris fit-8 post b'8 punti. Għandna l-George Russell is-7 b'18, Sainz u Stroll jaqsmu l-5 post b'20 punt, tnejn għandhom effort and the sixth. Fir-raba post Sir Lewis Hamilton b'38, Alonso t-tielet b'45, Perez 54, Verstappen 69. Din hija l-klassifika tas-sewwieqa, imma iżjed permettuli iżjed qed nieħu r-ruħ u qed nieħu n-nifs meta nara din il-klassifika li ġejja. Għandek ir-Red Bull 123, l-Aston Martin 65, il-Mercedes 56, il-Ferrari 26, il-McLaren il-ħames b'12 punt, le, mhix ċajta, il-McLaren il-ħames b'12 punt, Alpine 8, ħass 7, Alfa 6, dawk huma l-ewwel 8 postijiet, u mbagħad hemm il-Williams u l-Alfa Tauri illi għandhom ukoll il-punti biss. Kif qed taraw ukoll hemmhekk 5 post illi jagħtina fiduċja u jawgura tajjeb għall-futur dejjem jekk l-aġġornamenti illi se joħorġu mill-fabbrika tal-McLaren ġo Woking ikunu ta' nies u diċenti. Il-McLaren mhuwiex tim tal-aħħar, mhuwiex tim ta' 8 post. Jiġifieri, rridu nsibu soluzzjoni biex nibqgħu tilqajn il fuq fil-klassifika għaliex ma jistax ikun illi nibqgħu niżlin. Issa għandna waqfa ta' 4 ġimgħat u mbagħad għandna jidher li għamet titliela 6 il għaliex issa Baku fit-30 ta' April u mbagħad għandna Miami fis-7 ta' Mejju, waqfa ta' ġimgħa u mbagħad 3 tiġrid f'daqqa. Imola, Monte Carlo u Spanja fejn fihom ser ikollna diversi kambjamenti ta' klassifika speċjalment fejn jidħol il-midfield u naraw kif se tkompli tiżvolġi il-ġlieda bejn Verstappen u Perez quddiem kif ukoll jekk it-timijiet l-Aston Martin u l-Mercedes mod speċjali u l-Ferrari jirnexxilhom jisibu soluzzjoni biex iwaqfu id-dominju Red Bull. Eman Muscat, Verstappen kien ħaqqu penalità, rajt xi ħaġa u kont qed illesti l-kontenut tal dan il-video. Apparentement Verstappen qed jgħiduli illi ħareġ ftit iżjed milli suppost fil-grid. Xi wieħed mitluq fuq dik ma tantx. Efhem, jekk ħareġ iridu jippenalizzaw bħal ma ppenalizzaw hekk Minister żball lil waħda mill-Alpines lil waħda mill-Alpines ġedda minn għalija. Biss issa rridu naraw ukoll x'ser jiġri ma naħsibx li għandha taffettwa xi penalità dina. Jiena għalissa se naqaf hawnhekk. Grazzi lilkom li segwejtu l-programm tagħna llejla, grazzi wkoll tmur għall-sponsors tagħna illi huma The Barber Room, Your Beauty Essence u għall-pjazza, nħeġġeġkom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' dawn il-stabilimenti għaliex ukoll indirettament tkunu qed tgħinu lilna tal-Kamra Sportiva. Dan il-programm inhu ftit se joħroġ fuq YouTube għal daqstant ukoll tinsewx titlu hemm biex tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut illi qegħdin noħorġu matul dan il-programm. L-appuntament tagħna magħkom huwa l-għada fil-9 għal programm ieħor Mix Zone flimkien din id-darba ma' Jude Kawki għal logħba bejn Newcastle u Manchester United
U maċ-ċomba tlejt inżammit għall-logħba Napoli Milan. Qabel ma nagħlaq appell żgħir lis-supporters tal-McLaren, illum kellna ħadd tajjeb qegħdin il-ħames ġibna 12-il punt. Però saqajna mal-art għax it-triq għadha twila u għad fadal ħafna, ħafna, ħafna xogħol xisir. Jalla dawn il-punti iservu ta' boost biex fil-fabriki tal-McLaren ġewwa l-MTC ix-xogħol isir sew, ix-xogħol isir kif suppost u forsi ituna karozza aħjar biex inkunu nistgħu nieħdu ftit pjaċir minn Baku l-hemm. Saħħiet, ħudu ħsieb u forza McLaren.